Dawk fil-poter abbużaw mill-pożizzjoni tagħhom biex jiffaċilitaw attività kriminali. Ammissjoni ċara mill-Kamra tal-Kummerċ fid-dawl tal-aħħar żviluppi fl-investigazzjoni brabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Fis-sqarrija il-Kamra tal-Kummerċ filwaqt li qablet mad-diskors li għamel il-President George Vella saħqet li kienet il-kriminalità li wasslet il-pajjiżna f'din is-sitwazzjoni preżenti. Madankollu fis-snin li ġejjin se jkunu in-negozji u l-impjegati li se jispiċċaw iġorru l-ispiża enormi ta' din l-imġiba abbużiva ta' xi wħud. Il-Kamra tal-Kummerċ temmen li huwa verament tal-biża' li dawk f'pożizzjoni għolja u ta' awtorità qed jużaw il-pożizzjoni tagħhom sabiex jiffaċilitaw attività kriminali. Dawk kollha involuti għandhom jerfgħu ir-responsabbiltà għall-imġiba tagħhom u jħallsu l-konsegwenzi. L-azzjonijiet li twettqu ma jistgħu qatt ikunu iġġustifikati. Fis-snin u xhur li għaddew, il-Kamra esprimiet pubblikament u privatament it-twemmin bla waqfin tagħha fit-tliet pilastri ewlenin ta' governanza tajba, ir-responsabbiltà, it-trasparenza u s-saltna tad dritt. Hija timpenja ruħha li tipprovdi l-kontribut attiv tagħha u l-appoġġ għal riformi li jridu jittieħdu sabiex jiġi żgurat li dawn it-tliet pilastri jiġu msaħħa fil-futur.